Din il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu din il-bniedem ikun mogħti f'idejn l-għedewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twieled xejn. Fil-ħajja tagħna nirrelataw ma' ħafna nies u faċli ħafna nużaw in-nies biex nissodisfaw il-bżonnijiet tagħna. Dan kien l-iżball il-kbir ta' Ġuda illi pprova jinqeda b'Ġesu biex iwettaq il-pjan li kellu hu. Jekk jien irrid it-tfal skont kif nixtieqhom jien, skont kif irridhom jien biex jissodisfaw li il-bżonn tiegħi li nkun ġenitur jew li nkun bħal ħadd ieħor. Jekk nixtieq li wliedi jimxu l-quddiem fis-soċjetà biex jagħmlu isem mhux biss għalihom imma wkoll għalija. Jekk jien inqeda b'xi ħadd u forsi inħallsu wkoll b'xi mod anke billi nfaħru jew nagħtih l-approvazzjoni tiegħi biex nasal fejn irrid moħħi inkun qiegħed nagħmel dak li jagħmel Ġuda. Kemm jiġrili jien ukoll fil-ħajja, kemm jiġrilna aħna wkoll fil-ħajja illi minflok naqdu lil xulxin nispiċċaw biex nużaw lil xulxin u għall-aħħar isqat nabbużaw minn xulxin. Nitolbu lil mulej illum f'din il-ġurnata tal-Erba' qabel ma nibdew it-tridu tal-Għid it-tlettijiem li jwassluna l-Għid biex kull wieħed u kull waħda minna mhux nużaw u ninqdew b'xulxin imma fuq kollox naqdu lil xulxin bl-imħabba kif se jurina Ġesu għada meta jaħseb riġlejn ix-xhiedi bil-fadda. Mulej Ġesu. Fl-istorja jissemma Ġuda l-Iskarjota li tradik. Ejni mulej biex jekk jista' jkun ma nitradik qatt lanqas fl-oħrajn. U jekk nitradik ejni ma ninqatax mill-komunità u nimtela bid-disperazzjoni bħalma ġralu Ġuda. Imma b'kuraġġ indur lejk għax int missier li